Illum, 5 ta' Novembru, nilqakom għal din il-quddiesa mill-Knisja tal-Vittorja fil-Belt Valletta. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu, Amen, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla l-Missier, l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun ma'kom il-koll. Grazzi li qegħdin flimkien, grazzi anke lilkom li toħsib anke għal-Knisja il-post tant għażiż għalina fil-Belt, Knisja tal-Vittorja, hekk għar-restawr tagħha biex anke żbuħija tagħha hekk terfana lejn Alla. Għalhekk sellem ukoll dawk li qegħdin jingħaqdu magħna permezz dawn il-mezzi tax-xandir sabiex flimkien nitolbu. Flimkien inħallu lil Alla jaqsam iż-żbuħija tiegħu magħna, jagħmilna iktar umani. U nkomplu flimkien nitolbu għal paċi biex anke nieħdu ħsieb li nibnu dinja hekk sabiħa kif jixtieq Alla. Poġġu quddiem Alla wkoll id-djufijiet tagħna ma wkoll in-nuqqasijiet tagħna fejn aħna hekk bid-dnub tagħna nikkontribwixxu għal ħażin, nitolbu lil Alla jagħtina l-maħfra tiegħu. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li ngħadnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-għemil u bil-ħallejt. Ħtija tiegħi bl-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob il-imqazza Marija li Verġni, il-anġli u l-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex jitolbu għalija lil-mulej Alla tagħna. Iħenna għalina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna, iwassalna għal ħajja ta' dejjem. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Glorja lil Alla fil-għoli tas-smawiet. Paċi fl-art lill-bnedmin ta' rida tajba. Infaħruk, inberkuk, nadurawk, natuk ġie. Inroddulek ħajra l-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox. Mulej ben waħdini Ġesu Kristu, mulej Alla ħaruf talla ben il-Missier. Int li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina, int li tneħħi d-nubiet tad-dinja il-qatt tal-qalb tagħna, int li qiegħed fuq l-lemin tal-Missier ħenna għalina. Għaliex int waħdek qaddis, int waħdek mulej, int waħdek il-għola Ġesu Kristu, mal-Ispiritu Santu, fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu. O Alla ħanin li tista' kollox, minnek ġej li l-fidili tiegħek jagħtuk servizz xieraq u ta' ġieħ. Għamel li mingħajr ebda tfixkil inħaffu biex niksbu il-wediet tiegħek. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu, Alla għal dejjem ta' dejjem.
qarrin bil-ktieb tal-profeta Malakija. Jien sultan kbir, jgħid il-mulej tal-eżerċiti, u ismi ta' min jibża minnu fost il-ġnus. U issa likom, assisin, huwa dan il-kmandament. Jekk intom ma tisimgħux jew ma tfittux minn qalbkom li ssebħu lill-ismi, jgħid il-mulej tal-eżerċiti, jien nibgħat fuqkom is-saħta u nisħed il-barkiet tagħkom. Intom twarrabtu mit-triq, ġaltu l-ħafna jitfixklu bit-talim tagħkom. Ħassartu l-patt ta' Levi, jgħid il-mulej tal-eżerċiti. Għalhekk jien ukoll tlaqtkom għaż-żeblieħ u għat-maqdir tal-poplu kollu. Bħalma intom ma żammejtux triqati u ħaristu lejn l-uċuħ fit-talim tagħkom, mhux missier wieħed għandna il-kol kemm aħna, mhux Alla wieħed ħalaqna, mela għaliex nimxu bil-qerq bejnietna u noqnsu mill-ġieħ lejn il-patt ta' missirijietna. Il-kelma tal-mulej. Sam responsorjali. Mulej ħaris li ruħi fis-slim. Flimkien. Mulej ħares li ruħi fis-slim. Mulej ma tkabriċ qalbi anqas ma ntrefa' għajnejja. Jiena ma ġrejtx wara ħwejjeġ kbar jew wara ħwejjeġ ogħla minni. Flimkien. Mulej ħares li ruħi fis-slim. Imma żammejt ruħi fis-skiet u l-mistrieħ bħal tarbija f'ħoġor omma, bħal tarbija miftuma, ekki ruħi ġewwa fija. Flimkien. Mulej ħares li ruħi fis-slim. Ittama Iżrael fil-mulej min issa u għal dejjem. Flimkien. Mulej ħares li ruħi fis-slim. Qari mill-ewwel ittra ta' San Pawl Apostlu lit-Tesalonkin. Ħuti, aħna ġibna ruħna magħkom bil-ħlewwa bħalma hom tradda tħaddan mill-ulieda. Aħna ożżejnikom hekk li ridna naqsmu magħkom mhux biss l-Evanġelu ta' Alla, imma wkoll ħajjitna stess, daqskemm ħabbejnikom. Intom ħuti tiftakru fit-taħbit u tbatija kbira tagħna, sakemm konna qegħdin inxandrukom l-Evanġelu ta' Alla, aħna ħdimna bil-lejl u binar biex il-ħadd minnkom ma nabbu. Aħna nizzu ħajr bla ħeda lill-Alla tal-kelma ta' Alla li intom smajtu minn għandna, il-qajtuha mhux bħala kelma ta' bniedem, issa bħala kelma ta' Alla, kif tassew hi dik il-kelma li qiegħda taħdem fikom li emmintu. Il-kelma tal-mulej. Nroddu ħajr lil Alla. Alleluja. Alleluja, il-missier ta'kom wieħed hu, dak li hu fis-smawiet, il-mexxej ta'kom wieħed hu, il-Messija. Alleluja. Il-mulej magħkom. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. Dak iż-żmien Ġesu kellem lin-nies u lid-dixxipli tiegħu u qalilhom: fuq il-katedra ta' Mosè għadu l-kittieba u l-Fariżej, mela kull ma jgħidulkom huma għamluh u ħarsuh, iżda tagħmlux kif jagħmlu huma, għax huma kliem biss għandhom imma fatti xejn.
U ma jorbtu qatet kbar u tqalu jabbuhom fuq spallejn ħaddieħor waqt li huma stess anqas b'sebaħħhom wieħed ma jridu jħarkuhom. Kull ma jagħmluh għal għajnejn in-nies. Għalhekk ikabru l-filatteri u jitawlu l-ġmiemen tagħhom, iħobbu l-postijiet ewlenin fil-imwejjed u s-siġġijiet ta' quddiem fis-sinagogi u jixtiequ min isellmilhom fil-pjazzezz u lin-nies isejħulhom Rabbi. Imma intom tħallux min isejħilkom Rabbi, għax li mallem tagħkom wieħed hu u intom il-koll aħwa. U ssejħu lil ħadd missier fuq din l-art, għax il-missier tagħkom wieħed hu dak li hu fis-smewwiet. Hekk ukoll tħallux min isejħilkom mexxejja, għax il-mexxej tagħkom wieħed hu il-Messija. Il-kbir fostkom għandu jkun il-qaddej tagħkom u min jitolla jitbaxxa u min jitbaxxa jitolla. Il-kelma tal-mulej. Dejjem jissorprendina kif il-kelma talla tibqa' twali minn żmien għal żmien, tibqa' tkellem il-bniedem, tibqa' tgħinna niġu f'sensina biex anke nibnu soċjetà sabiħa, soċjetà aħjar, nibnew bħala persuni sbieħ. Hekk jitkellem ħafna kliem anke llum, x'hekk hemm ammont ta' kliem li aħna ngħidu, anke l-faċilità biex nikdbu, biex nikteb kumment fuq il-mezzi soċjali, illum faċli ħafna. Hekk hija wkoll l-faċilità li konċentraw fuq l-apparenza, fuq xi stampa npoġġu, fuq kif nidru, ma jista' jkun hemm ir-riskju mbagħad jekk nitilfu s-sustanza. Jekk imbagħad meta tfittex fil-fond ma ssib xejn. Fl-istess ħin ukoll hemm xewqa hekk fil-bniedem, anke fina fis-soċjetà tal-lum, jekk li nfittxu xi ħaġa li tiswa. Ksibin jgħidlek ma nistgħux nibqgħu sejrin hekk. Hekk hemm importanti din it-tfittxija tqanqila li hemm li nfittxu kwalità aħjar, valuri li jsostnu s-soċjetà, dak li ħajġib il-paċi f'dinja imkissra mill-gwerra, mill-mibeda, mill-firdiet. Hekk allura tajjeb li nerġgħu nisimgħu dal-qari, hekk nħalluh ikun it-terapija, dak li Ġesu jagħtina biex aħna mbagħad ifejjaqna. Hekk l-ewwel messaġġ li jagħtina meta jgħidilna tagħmlux bħalhom jgħidilna għaliex. Jgħidilna għaliex għandhom kliem biss imma fatti xejn. Kliem biss u fatti xejn. Dik ġieli nħossu aħna wkoll. Hekk hux qed jgħid Ġesu hawnhekk. Kultant anke jien u għandna parti mill-qari jekk jindirizza lil persuni bħali li jkunu f'ċertu pożizzjoni fejn inti għandek tikkomunika ma' ħadd ieħor. Huwa fid-dmir anke tiegħi u nies oħrajn jista' jkun edukaturi, jista' jkun ġenituri, jista' jkun nies oħrajn ta' pożizzjoni fis-soċjetà fejn inti mistieden titkellem, tikkomunika xi ħaġa. Ma jista' jiġri li għax qed ngħid, għax qiegħed nitkellem, naħseb li jiena lest. Għax qed nitkellem anke fuq xi ħaġa tajba, mela awtomatikament qiegħed ngħixha. U Ġesu jgħidli stenna ftit. Jekk il-kliem ma jiġix tradott fil-konkret, allura mbagħad jiġi kliem vojt, ma jkunx b'saħħtu, ma jġibx autentiċità, ġenwinità, integrità. Jista' jkun ukoll li anke l-kliem li ngħid ikun minn distanza, mhux għax qrib tal-persuni ma dak li qed jitħabtu miegħu, misu ngħid l-affarijiet fl-astratt, hekk ma nirrispettax hekk il-persuna l-vjaġġ li trid tagħmel biex timbena ftit mis-sitwazzjoni fejn qiegħda biex imbagħad tasal għat-tajjeb possibbli u timxi lejn it-tajjeb. Hekk hemm mod kif jien nitkellem li turi empatija, kompassjoni għal fejn qegħdin il-persuni, u allura mbagħad il-kelma li naqsam tkun biex tgħin, jew nkella ngħidha mill-bogħod u b'sens ta' ġudizzju u l-persuna aktar taqta' nifisha, aktar taqta' qalba. Hekk Ġesu jurina bil-kontra, li huwa mhux kliem biss imma jgħix għal ħaġa. U meta jitkellem mill-post viċin anke tal-nies li iktar huma l-bogħod jew l-iktar li qegħdin jitħabtu.
U allura anke l-persuna li kienet qed tirriskja li tiġi imħaġra minħabba s-sitwazzjoni tagħha, fil-kelma ta' Ġesu sabet ħajja futur. Nafu dik il-mara li jridu jħaġruha minħabba ħaġa jew oħra, hekk il-kelma ta' Ġesu ma kienitx mill-bot imma iktar minn post lejn l-art, minn fejn kienet tispiċċa jew minn fejn kien jispaċċa il-ġebel ta' minn kien qiegħed jixtieq jissutta. Ġesu jibda minn hemm u allura mbagħad jagħti kelma li tagħti ħajja. Jekk it-tieni ħaġa li jgħidilna Ġesu fil-Vanġelu huwa meta inti jgħid dawn ċertu nies li nista' nkun fiha jien ukoll, iktar nikkonċentra fuq kif ħanidher, kif ħanakwista qisu xi ħaġa għalija, jgħid l-affarijiet jagħmluhom għal għajnejn in-nies, jagħti eżempji ta' żmienu minn dak li huwa l-ilbies li jilbsu għal post fejn jistgħu joqogħdu, għat-titli li jistgħu ikollhom jingħataw, imma il-punt li qed jgħid huwa li qed ifittxu mhuwiex il-ġid tal-persuna li għandhom qudiemhom, imma kif se jidhru huma, kif se jitilgħu il fuq huma, u hemmhekk faċli ikonna għoxra li tidher sabiħa, imma mbagħad fis-sustanza inti ma ssibx dik is-sustanza sabiħa ta' kwalità ta' bniedem ta' sinsla. Václav Havel li kien president tal-ex Ċekoslovakkja darba qal persuna li tara verità u ssostni dik il-verità anke meta tiġi ridikolizzata, dik tagħmel ġid lis-soċjetà ħafna iżjed minn tant persuni oħrajn li sempliċement jagħmlu l-affarijiet biex jidhru jew biex isegwu lil ħadd ieħor. Jekk li inti jkollok verità, imma wkoll lest li tagħti ħajtek għalija. Fil-Vanġilu fil-tieni qari San Pawl anke jitkellem fuq dil ħaġa li jgħid jiena mhux biss wasliltilkom l-Vanġelu ma tajt ħajti għalikom bħalma ġenituri, missirijiet, ommijiet hekk jagħtu hekk frott l-għoża li għandhom għall-ulied imma mbagħad ikunu lesti jagħmlu minn kollox li tagħti minn ħajtek għall persuna l-oħra. U allura tajjeb li niċċelebraw anke persuni f'dil qudiesa li ikunu hemm u jfittxu mhux kif se jidhru imma x'in il-verità li tagħmel il-ġid. Anke qegħdin f'din il-Knisja l-ewwel hekk post li nbena meta nbniet din il-belt il-ġdida minn La Vallette, hekk l-għażla li jibda minn hawn, li jibda minn jibni knisja. Hekk b'sens mhux biss ta' gratitudni imma kif spjegajtuna tajjeb anke biex il-ħaddiema jkunu jistgħu wkoll jitolbu huma u jibnu l-belt. Jekk inti tibni s-soċjetà tiegħek bis-saħħa tiegħek biss, imbagħad ikollok għoxra. Imma jekk fil-qalba ta' kollox ikollok it-tfittxija ta' Alla, l-glorja ta' Alla, il-valuri tal-Vanġelu, imbagħad ikollok soċjetà li mhix imnawra imma anzi ikollha t-tajjeb. Ekku fl-aħħar nett, hekk Ġesu mbagħad jgħidilna tħallu l-ħadd isejħilkom Rabbi, Mgħallem, Sier. Għaliex huwa li Mgħallem, huwa r-Rabbi huwa l-Missier. Li l-kliem tiegħu mhuwiex kliem vojt, li ma jagħmel xejn għall-apparenza. Ġesu kien qal fuq il-katedra ta' Mosè, din kienet qisu sedja li l-awtoritajiet ta' dak iż-żmien reliġjużi kienu ipoġġu biex fit-tempju mbagħad jgħaddu l-kelma tal-Alla. Ma mbagħad ir-Rabbi kienu jgħidu isma' Mosè żgur ma qadx bil-qiegħda imma kien joqgħod iserraħ magħha bil-wieqfa għaliex quddiem Alla inti ma tistax toqgħod bil-qiegħda. Ekku Ġesu il-katedra tiegħu nsibuha fuq is-salib fejn hemmhekk qed insibuh isaltan bil-qiegħda imma wkoll bil-wieqfa li huwa jgħix fil-persuna tiegħu anke bis-sofferenza il-ġid li mħabba li jrid iwassal il ħadd ieħor. Hekk anke fil-qalba ta' din il-Knisja hekk għandna din il-frażi inox in jovinces hawnhekk fuq l-artal li inti din is-sinjal tas-salib li nsibu li jimmarka s-saqaf ta' din il-Knisja qed jurina s-salib bħala sinjal ta' mhux kliem fil-vojt, minti fil-verità is-salva u l-kelma tiegħek tpoġġi hekk ġid fl-oħrajn meta inti anke lest li ssofri għaliha. Hekk huwa dak il-kliem
u dak l-aġir li fil-fatt iġib bidla fis-soċjetà. U għalhekk nirbħu bis-sinjal tas-salib għaliex ikun hemm imħabba ġenwina li lesta li dbati biex tgħaddi l-ġid mhux tpoġġi dbatija fuq ħadd ieħor biex jien ingawdi minn dik id-dbatija. Hekk allura tajjeb li anke f'dil qudiesa niċċelebraw hekk il-persuni anke fis-sofferenza tagħhom jiġuni f'moħħi hekk nies li qegħdin jingħaqdu magħna fit-talb bħalissa li hekk fid-dbatija tagħhom fil-mart hekk imma jgħixu quddiem Alla mistrieħa quddiem il-missier u anke mill-post forsi mis-sodda tal-mart jgħaddu kelma ta' ġid, jgħaddu tbissima, jgħaddu messaġġ ta' inkoraġġiment anke l min ikun madwarhom. Niċċelebraw ukoll nies oħrajn li lesti li jibatu biex ipoġġu l-ġid f'ħadd ieħor. Hekk tant ġenituri, tant edukaturi, tant nies li ddedikaw ruħhom volontarjat biex jieħdu ħsieb il-wirt tas-soċjetà biex ixandru valuri li huma sbieħ. Hekk jew nirringrazzjaw lil Mulej għal il-kelma li rċevejna llum li tagħmlilna l-qalb għaliex il-kelma tiegħu hija duwa tgħinna biex imbagħad dak li ngħidu nagħmlu ikun barka. Jekk nisimgħu lilu il-persuna tiegħek tkun barka l ħadd ieħor. F'kuntrast mal-ewwel qari li jgħidilna x'intom ma smajtux, il-qassisin jgħidulna x'intom ma smajtux, imbagħad il-kliem tagħkom jiġi seħħta jiġi ħaġa li tkisser il-persuna l-oħra. Hekk jew nitolbu li hekk il-persuna tagħna tkun barka. Għaliex nisimgħu il-Mulej u npoġġu il-ġid tal-persuna u tas-soċjetà hekk fl-attenzjoni tagħna. Jew nistqarru f'dan il-post x'inhu ċ-ċentru ta' ħajjitna, ċentru tas-soċjetà tagħna, tal-belt tagħna, aħna nistqarru l-fidi tagħna. Jiena nemmen f'Alla wieħed il-missier li jista' kollox, li ħalaq is-sema u l-art, dak kollu li jidher u dak li ma jidhirx. F'Mulej wieħed Ġesu Kristu iben waħdini ta' Alla, imnissem il-missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru. Imnissen mhux magħmul, natura waħda mal-missier u bih sar kollox. Niżel mis-smewwiet għalina l-bnedmin u għall-fidwa tagħna u ħal ġisem bis-seta tal-Ispirtu Santu minn Marija Verġni u sar bniedem. Salbuh għalina bata taħt Ponzu Pilatu mietu difnu. Fit-tielet jum qam minn bejn l-imwiet skont il-kodba mqazza. Tela s-sema u qiegħed fuq il-lemin tal-missier. Għandu jerġa' bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin u s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. Fl-Ispirtu Santu Mulej li jagħti l-ħajja, li ġej mill-missier u mill-liben, li hu meqjum mweġġaħ fl-imkien mal-missier u mal-liben u li tkellem f'hom il-profeti. Fi Knisja waħda qaddisa Kattolika Apostolika nistqarma mudija waħda għal maħfra tad-dnubiet, nistenna l-qawm mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Aħna miġbura quddiem Alla l-missier li jista' kollox għaliex huwa mħabba li tista' kollox. Aħna wkoll nresqulu hekk il-ħtiġijiet it-talbiet tagħna dak li nitħabtu miegħu. Tolbu l-ewwel nett tal-Knisja madwar id-dinja sabiex tkompli mhux biss twassal il-kelma ta' bil-kliem imma wkoll bl-aġir. Tolbu l-Mulej sostni l-tant nies fil-Knisja li permezz ta' l-azzjoni tal-ħidmiet favur il-persuni vulnerabbli f'diffikultà l-missjonarji tagħna, jekk nitolbu l-Mulej biex jgħinna nkomplu nkunu xhieda sabiħa tal-imħabba ta' Alla. Nitolbu. Nitolbu għal kull min għandu xi tip ta' responsabbiltà hekk fil-ħajja. Hekk Mulej hekk sostni l-persuni kollha fir-responsabbiltajiet anke fl-uġigħ tal-ħsieb biex inti tieħu ħsieb l-oħrajn, hekk imma wkoll mexxina biex il-motivazzjoni tagħna ma tkunx il-qadi tagħna nfusna imma l-ġid li inti tixtieq għall-persuni. Nitolbu. Nitolbuk Mulej għal konverżjoni għal bidla tal-qalb ta' min qiegħed isostni u jġib il-firda, il-preġudizzju u l-gwerra.
Kompli mulej ukoll sostni bil-perseveranza għal dawk in-nies li qegħdin jitħabtu b'diversi modi biex jippruvaw iġibu sens, biex jippruvaw iġibu bidla, biex iġibu l-ġid. Hekk mulej jgħinhom meta jkunu qegħdin jaqtaw qalbhom. Nitolbu. Tolbuk mulej tgħin lilna l-koll anke fis-salib li aħna niltaqgħu miegħu fil-dak li nkunu qegħdin nitħabtu miegħu fil-ħajja. Hekk għejna mulej ukoll meta nkunu qegħdin naffaċċjaw mart jew sitwazzjonijiet tqal fil-ħajja. Hekk mulej jgħinna wkoll insibu nies hekk fil-komunitajiet tagħna li juru solidarjetà. Nitolbu. Hekk nitolbu wkoll għall-irwieħ kollha tal-mejtin tagħna. Hekk niftakru b'mod speċjali dawk li taw ħajjithom għal ġid tas-soċjetà anke fil-pajjiż tagħna. Hekk nresqulek ukoll mulej il-membri mejtin tal-familji tagħna biex inti mulej tagħtihom il-mistrieħ ta' dejjem. Nitolbu. Hekk mument żgħir ta' skiet hekk ressaq illum hekk dik li hija talba tiegħek. Ilqa' Missier Qaddis hekk dawn it-talbiet tagħna u kompli mlina bil-grazzja tiegħek. Int li tgħix wis-sal tagħna għal dejjem ta' dejjem. Amen. Is-sagrifiċċju tagħna ikun jogħġob lil Alla il-Missier li jista' kollox. Jilqa' mulej minn dik is-sagrifiċċju għat-tifir u glorja tas-ism. Għat-tiġid tagħna Għamel mulej li s-sagrifiċċju li sejrin inġeddu jitla' quddiemek bħal offerta safja li tniżżel fuqna il-kotra tal-ħniena tiegħek bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l fuq. Niżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġġid għas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien inroddulek ħajr. Aħna nafu li għall-glorja tiegħek bla qis inti twieżen lilna bnedmin dgħajfa u tipprovdilna wkoll għajnuna mill-istess natura dgħajfa tagħna. Bekk intader u tħenn għal min jintilef. U minn fejn ikun ġarrab it-telfin twassallu s-salvazzjoni tiegħek permezz ta' Kristu Sidna. Bih il-qtajja kollha tal-anġli ferħan għal dejjem quddiemek iqimu l-kobor tiegħek. Flimkien ma tagħhom ilqa' nitolbuk it-tifħir tagħna waqt li magħhom nifirħu u ntennulek Qaddis, Qaddis, Qaddis. Mulej Alla tal-eżerċiti. Is-smewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-ogħla tas-smewwiet. Imbierek minn ġej fis-sem il-mulej. Osanna fl-ogħla tas-smewwiet. Qaddis tas-sew int mulej inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajħibati ħal ħobs ratt il-ħajr qasam ta' lid-dixxipli tiegħu u qal. Ħudu u kulu l-koll minn dan. Għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom.
Ekk ukoll wara l-ikla ħal-kalċi reġa' ratti l-ħajr tal-id-dixxipli tiegħu u qal ħudu ixorbu minnu l-koll. Għax dan huwa l-kalċi ta' demmi, tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Nħabbru l-mewt tiegħek mulej, nxandru bil-ferħ il-qawmien tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr li jogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja madwar id-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Joe li qed jgħinu mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek, ħen għalina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Ħankunu fl-imkien mal-Verġni Mqazza u mal-La Marija, ma' San Giuseppe, mal-Apostli u mal-qaddisin kollha li għexu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, fl-imkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Fil-waqt li narfu l-għoża li għandu Alla l-missier għalina, jew nfittxu fuq kollox li nagħmlu r-rieda tiegħu. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi salvnatek. Ikun li trid int kif is-sema jgħidha fl-ard. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum. Aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalin. La ddaħħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, agħtina fit-tieba u l-ħniena tiegħek il-paċi fi żmienna, ħankunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw lena u l-miġġija tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu, għax tiegħek hija s-salvna l-qawwa u l-glorja għalik. Mulej Ġesu Kristu, till-apostli qedtilhom inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. U għatija s-sliem, għatija l-għaqda li inti trid fiha inti li tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem u l-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Nagħtu l-paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja għatina lina. Dan hu l-ħaruf ta' Alla, dan hu dak li jneħħi d-dnub tad-dinja ħenjin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix li dħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda jgħid kelma waħda u ruħi tkun infejn.
nitolbu. Kabbar fina mulej il-ħidma qawwija tiegħek, ġeddidna bis-sagramenti tas-sema biex bil-grazzja tiegħek nitħejjew tajjeb ħalli niksbu l-ġid imwiet lil min jirċevihom bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Immorru u ngħixu fil-paċi ta' Kristu. Wasalna fit-tmiem din il-quddiesa tal-lum mill-Knisja tal-Vitorja, l-ewwel knisja li nbniet fil-Belt Valletta, fl-istess post fejn tqiegħdet l-ewwel ġebla tal-Belt Valletta fit-28 ta' Marzu fl-1566. Din il-knisja kienet l-ewwel binja li ttellet fil-Belt il-ġdida u kienet imħallsa mill-Gran Mastru La Vallette innifsu. Id-dedikata lit-twelid tal-Verġni Marija, iċċelebrata fit-8 ta' Settembru li kienu wkoll il-jum meta t-torok bdew jirtiraw mill-assedju. Il-pitturi barokki li jżejnu s-saqaf huma tal-pittur Malti Alessio Erardi u jfakru l-ħajja tal-Verġni Marija. Fl-1617 din il-knisja saret il-parroċċa tal-Ordni ta' San Ġwan. Fl-1752 sar tibdil fil-faċċata, fis-sagristija, il-kampnar u d-dar tal-kappillan. Mis-sena 2000 sissa l-NGO Din l-Art Ħelwa mexxiet proġett ta' restawr intensiv fuq il-bini tal-Knisja u l-pitturi tagħha. Infakrukom li l-Arċidjoċesi ta' Malta qed tilqa' ordnijiet minn qabel għad-djarju l-ġdid tagħha għas-sena 2024. Id-djarju li hu bil-Malti jinkludi l-iskrittura u l-qaddis tal-jum, riflessjonijiet u d-dati tal-festi f'Malta Għawdex fost oħrajn. Biex tordna l-kopja tiegħek żur knisja.mt/djarju. Grazzi tal-li naqadtu magħna. Nawguralkom ilkoll il-kumplament tal-ħadd it-tajjeb.